Għal Mater Dei jfisser li sannaqsu l-użu tal-mediċini. Għal Mater Dei jfisser li n-nurses m'għandhomx għalfejn joqogħdu jittilgħu jinżlu mill-wards imorru fil-farmacy biex jippikjaw il-mediċini. Għal pazjenti jfisser li l-mediċina li tuħ kienet għalih u għalih biss. Għax kulinkwa wieħed minn dawn ikollu ismu u l-ID number li llum ma teżistix. Għal Mater Dei jfisser li nkunu nafu eżatt x'inhu jintuża. So supply u l-out of stock nistgħu neħendiljawhom aħjar. So għandna ħafna affarijiet li itneqirdu il-problemi ta' management, speċjalment loġistika, nkunu qegħdin neqirdu darba dejjem dik is-soluzzjoni. Il-pazjent jiġi fl-isptar u nadmitjawh u it-tabib jiktiblu riċetta. L-ewwel ħaġa qed nagħmlu qegħdin nqabblu s-sistema ta' Mater Dei mas-sistema tal-POIC speċjalment biex ikunu nafu x'inhu diġà qed jieħu. U t-tabib meta jikteb il-prescription sa tkun e-prescription fuq il-computer kif rajtu fid-demo. Da imur għand il-pharmacist u japprova qabel u jekk ikun hemm problemi tmullur għand it-tabib. Da japprova billi jiċċekkja l-weight tiegħu dik is-sistema kollha tagħmel għall-weight tiegħu x'mediċini tieħu xi problemi oħra għandu. Meta japprova il-riċetta tmur fuq ir-robot in the central unit, jippikja, jagħmel ismu u kollox fuq il-pakkett, jagħmel kull ma sajjuħu dak il-ġurnata, qiegħda ġo tubu tal-plastiku qiegħda fil-pneumatic system u tasal fil-ward in less than 5 minutes. Issa n-nurse meta tmur kif rajtu fil-demonstration, minn nurse meta tmur it-tijilu taqralu il-band biex nkunu nafu l-għanna l-pazjent tajjeb, naraw li itintuħ il-medicina tajba fil-right time as well, u meta ntuilu tala is-circuit kollu. Illum m'għandniex dak il-closed loop. Illum ma teżistix dik il-ħaġa li nkunu nafu il-pazjent x'inhu jieħu ġoħalqu. Millum il-qoddim wara l-sistema tidħol inkunu nafu kull pazjent u x'mediċini ħa.